Fl-isem tal-Missieru tal-Ebernu tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Bonġur kulħadd u nilqakom għal din l-Ewkaristija li ħaniċċelebraw flimkien illum. Jiena Fadi Joe Karwana mill-Melliħa u wkoll bħalissa qiegħed ġibrit il-Melliħa. Ovvjament kont f'diversi parroċċji oħrajn qabel għax issa bdejt nikber u allura nsellem speċjalment il-dawk li jafuni u anke il-dak ma jafunix. U hekk nitolbu flimkien ħalli din l-Ewkaristija tkun ta' ġid għalina l-koll. Ħuti Eżies nibdew bħalma nagħmlu s-soltu billi b'umiltà aħna wkoll naslu quddiem Alla l-imbierek u nitolbuh biex jaħfrilna d-nubiet tagħna, in-nuqqasijiet fejn aħna tbedna minnu u wkoll tbedna minn ħutna speċjalment b'nuqqas ta' mħabba. Int ħanin bil-bosta ma' kull min isejjaħlek, mulej ħniena. Mulej ħniena. Int kollok tieba mal-midinbin, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Int avukat tagħna quddiem il-missier, mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti, kull mu l-aħjar ġej kollu minnek. Nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li huwa tajjeb fina u tħarrisolna bit-tħabbrik tagħna bla qiegħda. Dan nitolbuh bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu lill-Korintin. Jien, Ħuti, ma startx inkellimkom bħala nies spiritwali, iżda bħala nies tad-demm u l-laħam, bħal trabi fi Kristu. Ħalib sqejtkom, mhux ikel, għax ma kontux tifilħu għalih, u lanqas issa ma tistgħu għalih, għaliex għadkom tgħixu skont il-ġisem. La darba fostkom għad hemm lejra u l-ġlied. Ma tkomx forsi tgħixu skont il-ġisem u ma tkomx timxu ta' bnedmin meta nfostkom min jgħid jien ta' Pawlu u ieħor jien ta' Apollo. M'intomx taħsbuha ta' bnedmin. U min hu Apollo? Min hu Pawlu? Huma l-ministri li permezz tagħhom intom emmintu u kull wieħed minnhom skont ma tah il-mulej. Jiena ħawwilt, Apollo saqqa, imma Alla hu li kabbar. Għalhekk, la min iħawwel ma hu xejn u la min saqqa imma Alla li kabbar. Xorta waħda huma dak li ħawwel u dak li saqqa. Kull wieħed jieħu l-ħlas li ħaqqu skont ma ħadem. Aħna ħaddiema ma' Alla u intom l-għalqa ta' Alla, intom il-bini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien, ħin il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Ħin il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Ħin il-ġens li l-mulej u Alla tiegħu, il-poplu li għażel bwirtu. Mill-loli ta' smewit ħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Flimkien, ħin il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Mill-post fejn jammar jistħarreġ fuq daw kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jaraf ebilhom kollu flimkien ħin il-poplu li l-mulej għażel bwirtu. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna. Fih jinsab plena ta' qalbna fl-isem qaddis tiegħu it-tama tagħna flimkien ħin il-poplu li l-mulej għażel bwirtu.
Il-mulej batni nwassal b'xarat tajba lil fqajrin u nrod ħelsil lil baħqurin. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qarri mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu niżel Kafarnaum belt tal-Galilija u f'jum is-Sibt qatt jgħallem lin-nies li baqgħu mistaġba bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax id-diskors tiegħu kien ta' wieħed li għandu s-seta'. U kien hemm raġel fis-sinagoga li kellu fih spiritu ta' xi mniġġes u qabad jgħid bil-ħanoli. X'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret? Ġejt biex teqridna? Jien naf minn int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu widbu bisħieħ u qallu: iskot u uħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu xeħħtu fin-nofs u ħareġ minnu bla ma għamillu ħsara. U kulħadd staġeb u bdew jistaqsu wieħed lil ieħor jgħidu: dan xiklimu, għax hu jordna b'seta' u qawwa lill-ispirti mnissa u huma jħorġu. U l-fama tiegħu xtedet ma' kull imkien f'dawk l-inħawi kollha. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Il-Vanġelu tal-lum għandu talima sabiħa u interessanti ħafna li għand talima qawwija. Mal-ħażin m'hemmx diskussjoni, m'hemmx paroli, m'hemmx tipprova ssib raġuni għax qatt ma ħatasal. Ekke quddiem dal-ispirtu ħażin li lil Ġesu jistiednu għad-diskussjoni, aħna x'għandna x'naqsmu, ġejt biex teqridna, jien naf minn int. Hekk kollha mistoqsijiet li jistiednu risposta min-naħa tal-ħażin. Ma Ġesu ma jaqax għal din in-nasba. Ġesu ċar dirett. Oħroġ, iskot, itlaq l-barra. Mal-ħażin m'għandix diskussjoni. U dan naħseb jiena li huwa xi ħaġa importanti ħafna għalina. Li aħna nirrealizzaw li aħna wkoll li aħna mħabbtin minn spiriti ħżiena għaliex aħna bnedmin u allura mhux l-ewwel darba li aħna nsibu ruħna f'tentazzjonijiet, f'diffikultajiet, hekk li aħna nħilsu ruħna it-tentati bis-serjetà, hekk m'għandniex nitfixklu. Nieħdu dit tagħlima. Iskot, itlaq, tbiet minni. U ma nagħmlux kompromessi. Id-diskussjonijiet huma hemmhekk biex naslu għal kompromess. Meta hemm intenzjonijiet tajba, meta m'hemmx intenzjonijiet tajba u l-ħażin qatt m'għandu intenzjoni tajba, allura m'hemmx kompromessi. Ejjew nitolbu l-mulej Alla biex itina din il-grazzja u l-qawwa li b'ċarezza ukoll direzzjoni ċara aħna nkunu konvinti minn din ir-realtà li jiena mal-ħażin qatt ma niddiskuti. Inkella jekk mhux issa mbagħad, jekk mhux illum għada, insib ruħi li nisbalja. Quddiem il-ħażin, ċert, konvint, warrab, itlaq, aħrab. Ħuti jeżies, inkomplu din l-Ewkaristija tagħna flimkien, Ewkaristija fejn aħna bħala familja nisranija ninġabru f'talb ma' Ġesu ħuna l-kbir u nindirizzaw il-Alla missierna b'konfidenza kbira għaliex nafu li huwa Alla ta' mħabba u li dejjem lest li jagħtina kull ma hu taġi għalina, kull ma jkun tassew li lilna jmexxina l-qudiem, ikabbarna u jagħmilna qrib ta' xulxin u qrib tiegħu. Għalhekk nitolbu l-ewwel nett ħuti jeżis għall-Knisja. Din il-familja tagħna li għandha d-dover ta' tagħlim u tmexxija biex lilna tenna ħalli aħna wkoll nkunu ċari, nkunu konvinti mit-tagħlim tagħna u wkoll biex tenna li aħna ma nqgħu qatt f'kompromessi
ma dak li huwa ħażin. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej ukoll għal paċi vera bejn il-popli. Qegħdin ngħixu f'dinja fejn sfortunatament it-tilwim dejjem jikber, dejjem nisimgħu b'xi konflitti ġodda. Mulej Ġesu għat il-paċi l-pajjiżna, għat il-paċi fil-familja tagħna, imma għat il-paċi wkoll hekk lill-pajjiżi b'mod internazzjonali. Għamel mulej li aħna nirrealizzaw li paċi vera tkun ibbażata fuq ġustizzja, imħabba, maħfra u ħarsien ta' drittijiet tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu wkoll mulej għalina li f'dan is-sajf ħafna minna jkunu qegħdin nqattaw xi mument ta' vaganza ta' mistrieħ biex inkunu grati li għandna dan iċ-ċans. Nkunu aħna wkoll grati lejn Alla u lejn l-oħrajn li għandna ċans li nistrieħu. Għamel mulej ukoll imma li f'dan iż-żmien ta' mistrieħ ma nitwarbu qatt milli aħna nkomplu ngħixu ukoll id-dmirijiet tagħna ukoll dak li aħna nagħmlu bħala nsara. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fl-ħanet mulej niftakru f'dak li talbuna biex nżommuhom fit-talb tagħna. Taf inti kemm niltaqgħu ma' nies li jitolbuna biex inwassluhom quddiemek. Mulej niftakar b'mod speċjali fil-morda, f'min jinsab waħdu, f'min hu għaddej minn mumenti diffiċli u ta' inkwiet biex fik mulej isib is-sabar, il-faraġ u l-paċi. Għal dan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nagħmlu mument wieħed fis-skiet biex kull wieħed waħda minna jagħmel quddiem Alla t-talba tiegħu. Nirringrazzjawk mulej tal-ġid kollu li inti tagħmel magħna. Narfu li kull ġid minnek li inti lajn ta' kull ġid. Dan għalhekk nirringrazzjawk tiegħu u wkoll nitolbuk biex tkompli tgħinna biex nimxu aktar qrib tiegħek. Int li tgħix fis-saltar għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u ta' Knisja mqaddsa kollha tiegħu. B'din l-offerta qaddisa mulej għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħna niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien inroddulek ħajr bi Kristu ibnek. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu.
Fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu. B'tama sħiħa nistennawh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħru u ntannulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet. Imbierak minn ġej isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek. Ħalli jsiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal-ħobs, radlek il-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' rat il-ħajr tali disċipli tiegħu u qal: ħudu xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoxbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, ma' nisqof tagħna Charles, ma' nisqof Joe li qed jgħinu u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni mqazzhom malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostlu mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija miegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, fl-imkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew ħuti Jeżis nitolbu fl-imkien it-talba li għallimna Ġesu stess. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-menuħa għalina u la ddaħħalniex fit-tiġri iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull imkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Sidna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek
inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. Tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu paċi mill-qalb lil xulxin. ħaruf talna li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. ħaruf talna li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. ħaruf talna li tneħħi d-nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Danu Ġesu, danu li bentalla, danu li neħħi d-nubiet ta' dinja. Tassew għanna l-fejn nkunu ferħanin aħna l-koll li aħna mistidna l-ikla tiegħu. Mulej ma jistħolix titħol taħt is-saf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla ta' mħabba twettaq il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen.
imbirku lil-mulej. Nroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missieru tal-Eberu tal-Ispiritu Santu, Amen. Alla tagħna isma' talbtana eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missieru lill-Eberu lill-Ispiritu Santu. Il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma' talbtana dak li twilet għalina li tkun lebentijek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minna tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħna tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misterju minn tat-tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wara l-għaraq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun istretent kif is-sema jekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum għafinna d-dubietna bħalma nafru l-minu ħatjarina d-daħanix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna, għalik isma talbtana dak li twilet għalina u rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minna tal-infern, ħuġġanna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru, meta Sidna Ġesu kien marbut mal-kolonna u fraġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tretent kif is-sema jekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma talbtana dak li twilet għalina u rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħuġġanna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu ġie inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tretent kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib isseħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina mit-tinbejn issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-munejmiek, imbirka inti fost in-nisa
u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kemm il-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana, dak li twilet għalina u rrit ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna minna tal-infern, ħurġena l-erbaħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħmina tiegħek. Ir-raba misterju tal-batija, meta sitna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tretent kif is-sema jekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-denja. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana, dak li twilet għalina u rrit ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħurġenna l-erbaħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħmina tiegħek. Il-ħames misterju tat-tbatija, meta sitna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u għad 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li t-tent kif is-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrina d-dubetna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik jisma tal-tana, dak li twilet għalina u rrit ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, jaħfrinna d-nubietna, ħarisna minna tal-infern, ħuġġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana, slima lik. Lilek ngħidu, għaliex aħna t-rufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina, u pija, u ħelwa, u Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li t-tent kif is-sema jekda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-dubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħannix fit-tiġrib isteħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina bitinbi, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu s-saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina, Kristu ħnina. Kristu ħnina, Mulej ħnina. mulej ħnina, Kristu ismana. Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattal btana, Missiera eterna Alla. ħenna lina, Eben Alla li fdejt id-dinja. ħenna lina, Spiritu Santu Alla. ħenna lina, Trieta qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlopa lina, Imqazza Alla. itlopa lina, Imqazza xebba ta' xbejbiet. itlopa lina, Om ta' Kristu. itlopa lina, Om il-Knisja. itlopa lina, Om tal-ħnina. itlopa lina, Om tal-grazzja tal-Alla. itlopa lina, Om u xebba. itlopa lina, Om mit-tama. itlopa lina, Om l-iżjed safja. itlopa lina, Om l-iżjed nadifa. itlopa lina, Om bla teba. itlopa lina, Om li tistħoq l-imħabba. itlopa lina,
Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torre ta' David, itlob għalina, torre ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta l-ġdida, itlob għalina, bieb ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, arno tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet ta' dinja, għafrinna li tolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet ta' dinja, ismana li tolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubijiet ta' dinja, ħen għalina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jissoqilna dak li wed ta' Kristu. għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin bid-dwejjeq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għanuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirit ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġn Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kun missiera għalina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missierna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falson, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom għaddesin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu il-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda
dak li rebħetinna il-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbierek Alla, imbierek l-isem għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza immakolata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbierek San Giuseppe Aurus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġu l-qaddisin kollha tiegħu.